Il-gazzetta Kullħadd turiet kif teżisti rabja kbira fost nazzjonalisti attivi għal mod kif żviluppaw il-festi tal-Indipendenza din is-sena, fejn mhux biss iċċaqalqu minn fuq il-fonsos għal quddiem id-dar ċentrali iżda kienu l-iktar festi fqar li jiftakru f'deċenji. Il-kritika lejn is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Clyde Puli u l-Viċi Kap Rrabjati hija li kienu fqar anke fil-kontenut politiku li mhux tant huwa marbut mal-kwistjoni finanzjarja. Fost oħrajn kien innotat kif uffiċjali tal-Partit u membri tal-grupp parlamentari kienu esklużi għal kollox mid-diskussjonijiet politiċi. Dan konsegwenza tal-fatt li t-tmexxija da mhix tieħu riski wara l-konfużjoni li nqallet dan is-sajf meta sar sforz kbir biex jitneħħa l-kap u li warah kien hemm l-idejn moħbija ta' membri prominenti tal-grupp parlamentari. Fi gruppi magħluqa fuq Facebook fejn jitkellmu n-nazzjonalisti kien hemm femmit differenti għalkemm spikka id-dwejjaq tan-nazzjonalisti. A big flop, kiteb xi ħadd fost ħafna kummenti ta' rabja għal minħari tratti minn ġewwa d-dar ċentrali u xerridhom biex juri kemm l-attività kienet batuta. Farraktuh Partit, kiteb ħaddieħor li qal li jiddispjaċih li l-Partit wasal sawn u fetħilha fuq dawk id-deputati li lanqas wara l-attivitajiet ma kienu wara delija. Fost dawn kien hemm l-eks kap Simon Busuttil u l-membru parlamentari Ewropew David Casa. Jidher li mhumiex tal-istess fema l-uffiċjali preżenti tal-Partit Nazzjonalista, bis-Segretarju Ġenerali Clyde Puli jgħid fil-mass meeting li ċert li se jkun hemm żminijiet aħjar. Iżda fuq kollox f'ħafna kummenti ħareġ sentiment ta' apatija. B'ħafna jaqtaw qalbhom li Adrian Delija jista' jieħu l-messaġġ li dak li sar fl-aħħar sentejn mhuwiex tajjeb biżżejjed biex irebbaħ lill-Partit Nazzjonalista. Anki għaliex ma bidel xejn. Tant li d-diskors ta' Delija kien ukoll deskritt mill-Partit Laburista bħala ripetizzjoni tas-sena li għaddiet u fis-sqarrija l-Partit Laburista qallu li jekk ried jifranka l-flus seta' xandar id-diskors li għamel fl-2018. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.